Insellmilkom, nixtieqilkom l-għodwa tajba. Jiena Fader Charles Tabone, Dumnikan fl-Ordni tal-Predikaturi, ngħix u nservi fil-Kunvent u l-Parroċċa ta' Ġesu Nazzarenu ta' Sliema, inservi wkoll fl-Università ta' Malta. Jiena qiegħed fil-mixja neokatekumenali, Presbiteru tat-tieni komunità ta' Gwardamanġa. Xogħol pastorali għal qalbi huwa dak li nisma' n-nies. Jiġu ħafna nies jitkellmu miegħi bid-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja tagħhom u bil-għajnuna t'Alla u fid-dawl tal-kelma tiegħu nipprova ngħinhom mill-aħjar li nista'. Nagħmlu t-talb tagħna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nitolbu il-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna il-ħiniena tiegħek, billi taħfrilna kull ma jbiżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ja Galatin bla moħħ, min saħħarkom bi kliemu. Intom li Ġesu Kristu tpinġa msallab quddiem għajnejkom. Dan biss irrid naf minn għandkom. L-Ispirtu rċevejtuh mill-opri tal-liġi jew mis-smigħ tal-fidi. Daqshekk intom boloħ dejtu bl-Ispirtu u issa se tkomplu bil-ġisem. Batejtu dan kollu għal xejn, jekk tassew għal xejn. Meta Alla jagħtikom l-Ispirtu u juri s-seta tiegħu permezz tagħkom, dan isir bis-saħħa tal-opri tal-liġi jew bis-smigħ tal-fidi. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Imbierek il-Mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Imbierek il-Mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma wieħed fil-moddi f'omm il-profeti qaddisin tiegħu. Imbierek il-Mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna, bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Imbierek il-Mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jaħilsu minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdussija qudiemu ħajjitna kollha.
Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għal ġiżuru jifdi il-poplu tiegħu. Iftħinna qalbna mulej biex nifmu dak li kien jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs ta' lejl jgħidlu: Ħabib, islifni 3 ħobżiet, għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: Iddejjaqnix issa il-bib magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfieq tiegħu. U jiena ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb? Inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun? Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewiet jagħti Spiritu Qaddiż lil dawk li jitolbuhulu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-tfal meta jkunu żgħar jiddependu għal kollox mill-ġenituri tagħhom. U għandhom imorru jitolbu għal dak kollu li jkollhom bżonn. U l-ġenituri min-naħa tagħhom jippruvaw jikkuntentawhom mill-aħjar li jistgħu għax huma uliedhom u jafu li għandhom bżonnhom. B'hekk tinħoloq u tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn il-ġenituri u l-ulied. Mhux kollox jimxi ħarir. Għax kultant il-ġenituri ma jkunux jistgħu jikkuntentawhom lil-uliedhom f'dak li jitolbuhom, jew ma jkunx jaqbel għal uliedhom li jikkuntentawhom, ma jkunx taġit għalihom. Uliedhom di ma jifhmuhiex ħafna drabi u jirribellaw. L-ewwel jibdew jeqirdu, jirrepetew ħafna drabi wejja tijieli, wejja milli hekk. U jekk ma jaslux bil-qrid, jibdew jissuppervjaw, jirrabjaw, isemmaw leħinhom aktar motoli, jagħmlu xi xenata isabtu saqajhom biex forsi iċaqalqu il-ġenituri li jikkuntentawhom. U xi drabi il-ġenituri ċedu għal dan it-teddid ta' tfal. Mhux sa nidħol fil-mertu jekk jagħmlu x'tajjeb jew ħażin. Alla
lilna iridna nitolbuh dak kollu illi għandna bżonn. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum għalilna illi Alla wkoll missier. Fil-Vanġelu li smajna l-bieraħ meta d-dixxipli qalulu għallimna nitolbu, it-talba mudell li għallimhom kienet tibda Abbà, missier, anzi l-kelma Abbà aħna bil-Malti għandna nintroduċuha papà, pa. Għax it-tfal tal-Lut lill-missierhom Abbà jgħidulu li tfisser hekk b'mod konfidenzjali pa. Għax Alla huwa sensittiv u raġonevoli u l-uliedu jipprova jikkuntenthom f'kollox. Iridna nitolbu għaliex meta nitolbu inkunu qed nuru il-fidi tagħna fih. Inkunu qed nagħmlu stqarrija ta' fidi. Inti Alla li tista' kollox, jekk ma nirrikorrux lejk, lejn min titna nirrekorru. U ngħidulu jgħinna kif nitolbu fil-missierna meta ngħidu ħobżna ta' kuljum agħtina llum. U Alla jgħinna ma jridniex nagħmlu bħat-tfal iż-żgħar illi meta ma jtinix dak li nippretendu nirribellaw, nissuppervjaw. U ġieli induru kontrih, ma nibqgħux inżommu relazzjoni tajba miegħu. Ara tfal għalkemm jagħmlu hekk jissuppervjaw u anki joħduha mal-ġenituri tagħhom qed ngħid fuq it-tfal żgħar jien. It-tfal nhar tat-tiben u jgħaddilhom u malajr jerġgħu jirranġaw mal-ġenituri. Imma aħna l-kbar in-nhar tagħna mhux dejjem ikun tat-tiben. U ġieli ma' Alla għaliex ma jikkuntentanix f'dak li rridu inqattaw il-karti. Meta nagħmlu hekk dan ma jkunx talb, ikun impożizzjoni fuq ir-rida t'Alla. Għax it-talb ifisser nemmen fik li tħobbni, għandi fiduċja fik li trid tgħinni għax int Alla mħabba. Ħan ngħidlek x'għandi bżonn u nħalli f'idejk għax inti taf aktar minni dak li hu tajjeb għalija. Dak huwa t-talb. Jekk jien ngħidlu għandi bżonn hekk, tini hekk, u jekk ma jtinix noħodha miegħu, dik ma tkunx talba. Dik tkun impożizzjoni tar-rieda tiegħi fuq ir-rieda t'Alla. Ġesu Kristu qed jistedinna biex meta nitolbu b'din ir-rieda tajba. Ħalli t-talb tagħna ikun veru talb. U qalilna f'din il-parabbola illi smajna fil-Vanġelu illi Alla mhux se joqgħod itawwal magħna, mhux se joqgħod jgħid issa daw ġew jitolbuni bħalma qal tal-parabbola għal sieħbu li ġie jitolbu jgħinu f'nofs tal-lejl. Alla ma jagħtix każ dawn l-affarijiet. U jgħinna, jismana u jgħinna meta nitolbuh. Imma rridu inħallu f'idejh. Għax fit-talba mudell li għallimna Kristu, qal Kristu ikun li trid int fis-sema u fl-ard. Nixtieq nħallilkom rikordju dwar it-talb. Meta nitolbu Alla jismana u jtina dejjem, mhux dejjem dak li nitolbuh għax ġieli ma jkunx jaqbel għalina.
imma xi ħaġa itina żgur. Għalhekk nitolbu bil-fidi, bil-fiduċja u bil-qalb lil dan Alla tagħna missier twajjeb u ħanin. Namlu t-talb tagħna. Mulej missier Qaddis, nitolbuk għall-Knisja tiegħek biex permezz tas-saċerdoti u dak kollha li jaħdmu fil-Knisja tnissel fil-insara dan l-ispirtu ta' talb sinċier. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex il-fidi tagħna qatt ma tiġi nieqsa. U f'dak kollu li jkollna bżonn ma niddejqux niġu għandek. Għax fit-talb tagħna nkunu qed nagħmlu stqarrija ta' fidi. U niġu b'wiċċna minn quddiem nistaqsuk tgħinna għax inti tgħinna żgur. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li ħabtu jaqtaw qalbhom anka mill-ħniena tiegħek għax jaħsbu li ġew għandek jitolbuk u inti ma smajthomx. Għamel li jindunaw illi inti diġà qed tgħinhom u inti bdejt tgħinhom qabel ġew jitolbuk. Għax inti taf x'għandna bżonn qabel nistaqsuk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbuk għal dawk ħutna li b'xi mod jew ieħor għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Qegħdin f'xi diffikultà, għandhom xi problema, għandhom xi marda, għandhom l-inkwiet. Kull tip ta' problema, diffikultà. Iqaf ma' kulħadd u wejli l-kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għal rabatna, benefatturi tagħna, ħbieb tagħna li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej u ma'kom, miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħajr il-mulej Alla tagħna, Hekk sewwa u xieraq. sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien nirringrazzjawk bi Kristu Sidna. Fih intoġbok kollox iġġeddet u lilna l-kol tajtna li nieħdu semm il-milja tiegħu. Għax li kellu n-natura tal-Alla xejjel lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fis-sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk intollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod ar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu minn qalbna. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, bierek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija jibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li jgħinu, l-isqfijiet u s-saċerdoti u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu illi inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba
it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fil-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun nislu nisa nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem u lej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismu. Danu il-ħaruf talla Ġesu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbinna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma fik kollok kniena, mulejja nħobbok fuq kollox kollok mħabba, mulejja nindima xirextek u offendejtek kollok tieba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, uri l-intijom, għalik ismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel Sidna Ġesu Kristu ta'ammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijomna li kismat talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-inferħ u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. It-tieni misteru nimmeditaw Sidna Ġesu Kristu vera ruħu fit-tiġ ta' kan. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina,
la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u lil inti jom għalik isma' talb tagħna Ġesu twilet għalina tkun iben bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna eħlisna mill-infer u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. It-tielet misteru, Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sama jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jom għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infer u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek.
Ir-raba misteru. Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kulli trid int kif is-sema jgħidla fl-ard. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بقل ما نغفر للمنوخات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازداد لسنا مدين يا عم. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santi. كيف كمل بدو السا وديم ويبقى الديم تديم امين. Marija Santisma, uri l-inti jom għalik isma tal-btana, Ġesu li tbilet għalina rtikun iben bħan. U Ġesu għafrinna d-nubiet naħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kolla wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tijak. Il-ħames misteru, Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jgħidla fl-ard. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بقل ما نغفر للمنوخات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازداد لسنا مدين يا عم. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibber kinti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السياط الموتانا. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu
l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jom għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina irid ikun ibn bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu fedana l-bitta dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Għal-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, daw ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal b'tagħna. Kristu l-qattal b'tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġe. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Tewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirit ħżila l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Sinim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija tal-qaddisin. San Ġusepp. Itlob għalina.
San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzoni, Itlob għalina. Beatu Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.